fuq il-website bekids.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif smajtu bdejna nxandru minn din il-kappella grazzjuża ta' San Bert f'Ħal Tarxien, nirringrazzja ħafna lill-Arċipriet Fader Christopher Ellul u lill-poplu kollu ta' Ħal Tarxien tal-li qed jilqana hawnhekk għal din l-Ewkaristija tal-5 ħadd matul is-sena. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla missieri tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int il-għajnuna u l-qawwa tagħha. Għax hi m'għandix tama oħra li fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġobb tkellem u qal: ħajjat il-bniedem mhix forsi xogħol bil-fors fuq l-art u għomru mhux bħal jiem il-ħaddiem mikri. Bħalma jsir jixxenna għaddel u bħalma l-mikri jistenna l-ħlas, hekk xhur fiera kienu semi u li dwejjaq messew lili. Jekk nimtet ngħid meta se nqum u meta nqum ngħid meta se jidlam. U hekk nixba newden sa ma jidlam. Eħfef minn mekkuk għaddew jiemi u bla ta' ma ntemmu. Ftakar li ħajti buffura rieħ u għajnejja ma jerġgħux jaraw ir-risq. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Flimkien faħru l-mulej li jfejjaq il-qlub maqsuma.
Faħru l-mulej li jfejja il-qlub maqsuma. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħelu u xira it-tifħir tiegħu, jibni l-Ġerusalem il-mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael flimkien. Faħru l-mulej il-qlub maqsuma. U jfejja il-qlub maqsuma, u jorbot il-ġrieħi tagħhom, u jgħott in-numru tal-kwiekeb, kollha jsejħilhom bisimhom flimkien. Faħru l-mulej li jfejja il-qlub maqsuma. Kbir sidna l-mulej u ta' qawwa kbira, bla tar fid-den tiegħu, jerfa' l-imsejknin il-mulej u jniżżel sal-art il-ħżiena flimkien. Faħru l-mulej li jfejja il-qlub maqsuma. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jekk jiena nxandar l-Evanġelju m'għandix biex niftaħar, jien obbligat nagħmlu dan. Ħażina lija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu minn rajja, ikolli dritt tal-ħlas. Imma jekk nagħmlu għax obbligat, dan ifisser li qiegħed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju inxandru b'xejn, bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għax li ma jiena marbut ma' ħadd, jiena għamilt lili nnifsi l-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sirt dajjef mad-dajfin biex nirbaħ lid-dajfin. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli sehem minnu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajl lill-Alla. Kristu rafa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli ħarġu mis-sinagoga u baqgħu sejrin ma' Ġagbu u Ġwanni għand Xmun u Indrin. Issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Resaq lejha, qabada minn ida u qajjimha u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fl-għaxija mbagħad fi nżul ix-xemx ħadulu qudiemu l daw kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. Quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara u fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir ta' xjaten li ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada filgħodu kmieni qabel ma żernaq qam, ħareġ u mar fost imwarrab u qatt hemm jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jifittxuh. Kif sabuh qalulu, kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom, ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib ħalli nippriedka hemmhekk ukoll, għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilija kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej. Tifħil. Il-ħadd li għadda rajna l-konfront ta' Ġesu max-xitan fis-sinagoga ta' Kafarnaum. U l-ewwel kapitlu ta' San Mark ikompli bir-rakkont u jagħtina l-esperjenza tad-dixxipli ta' Ġesu kif ħarġu mis-sinagoga. Is-sinagoga kienet il-post fejn jiltaqa' l-poplu ta' Alla biex jitlob u biex jikkontempla, jimmedita il-kelma tal-mulej. Għalhekk staqsew il-Ġesu biex jikkummenta l-Iskrittura. Illum il-Vanġelu joħodna
ġodar ta' familja. Miegħu għandu lil 4 dixxipli li huma dawk li isejjaħ minn tal-ewwel. 2 taħwa kull wieħed, l-aħwa Ġagbu u Ġwanni u li Zebedew u l-aħwa Xmun u Indri. Imorru id-dar tal-familja ta' Xmun u ta' Indri. U Xmun ikellem il-Ġesu fuq il-kunjata. Nimmaġina li meta Xmun qalilha li kien telaq kollox biex imur wara dan li mgħallem, dil-kunjata qalet xi ħaġa, xi kelma żgur li qalet. Għaliex biex imur wara Ġesu Xmun u anki ħuħ Indri kienu ħallew kollox, ħallew iġbigi tagħhom, ħallew dak li kien jagħti l-għajxien lilhom u anke lill-familja tagħhom. Nimmaġina jiena ta' mara li xi kelma jew 2 qalet. U tinserta imma li jaqbad deni kbir. U intefed f'qiegħ ta' sodda. Ġesu ma naħsibx li kellu xi jgħidilha xi ħaġa. Li għamel meta qalulu li din il-kunjata il-mara ta' Pietru kienet mixħuta fis-sodda bid-deni, resaq leha, qabada min ida u qajjimha. Din l-esperjenza din il-frażi qawwija ħafna fil-Vanġelu ta' San Mark. Għaliex dak li Ġesu għamel mal-kunjata ta' Pietru, ma' il-mara ta' Pietru, jagħmlu kontinwament ma' kull wieħed u waħda minna. Min jaf kemm ingergrulu lil mulej. Imma hu jersaq lejna, jaqbadna minn idejna u jqajjimna. Il-verb biex iqajjem lil-mara lill-om il-mara ta' Pietru huwa l-istess verb li mbagħad nisimgħu f'ħatti lejt għall-qawmien ta' Ġesu. Mela qajjimha mhux biss fiżikament imma anke fl-ispirtu, fir-ruħ tagħha. Id-deni ħalliha u din il-mara li xi kelma jew 2 nimmaġina li qalet għalkemm il-Vanġelu ma jgħidilniex. Bdiet isservihom. Min jaf x'ferħ daħal fid-dar ta' Pietru u Ndri bil-preżenza ta' Ġesu. Nimmaġina li il-mara ta' Pietru tħares lej Xmun Pietru, u tgħidlu għażilt tajjeb. Għażilt tajjeb. Ikella xorti li tħoss f'ġisimha u f'ruħha il-qawwa ta' Ġesu. U nimmaġina li dik il-kelma jew 2 li kienet qalet insietom. San Mark jerġa' jirrepeti l-fatt li Ġesu huwa kontinwament f'konfront mal-ħidma tax-Xitan. Imma ma jridx li x-Xitan jikxef min hu Ġesu fil-verità tiegħu bħala liben ta' Alla. L-aħħar punt li nixtieq naqsam magħkom illum huwa l-eżempju li għatina Ġesu. Filgħodu kmieni qabel ma żernaq, qam, ħareġ u mar f'post imwarrab u għatem jitlob. Aħna ħafna drabi insuwa widdi tqila biex nitolbu. U t-talb x'inhu? Ma naħsib li Ġesu kellu bżonn jgħid ħafna talb ripetittiv. Għalkemm nimmaġinah li kien iħobb jitlob bis-salmi. Wara kollox fil-Vanġelu stess ta' San Mark, meta Ġesu isalbuh fuq is-salib, jitlob is-Salm 22. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni.
U l-komunità nisranija kienet dejjem tos dan is-salm bħala salm li Ġesu talab minn fuq is-salib. U għalhekk kienet tremenda dik l-għajta tiegħu fuq is-salib għax hu l-iben ta' Alla kien fil-preżenza tal-Missier kontinwament, imma xorta kellu l-bżonn jinqata' lih waħdu fis-silenzju qabel iż-żernieq u jitlob. Ikun fil-preżenza tal-Missier, ikompli d-dialogu tal-Missier li tkellem dwaru b'tant ħeġġa u ħerqa qabel ma miet f'ħamis ix-xirka. Jiena u l-Missier aħna ħaġa waħda. Għalina it-talb xi jfisser? It-talb huwa dialogu ma' xi ħadd li jħobbna ħafna. Meta inti tidħol fil-preżenza ta' Alla, ftakar din il-ħaġa. Qiegħed quddiem Alla li mbierek, li ħalqek u jħobbok. Li bagħat il-libnu biex jersaq lejk, jaqbdek minn idek u jqajmek. Dawn iż-żminijiet fejn mingħajr ma rridu il-qalb tagħna tiddallam, il-ħsibiet tagħna jipoġġulna ħafna mistoqsijiet bħalma poġġa ħafna mistoqsijiet Ġobb smajnieh fl-ewwel qari, kważi jitlef it-tama. Imma irridu niftakru illum f'dam il-ħames ħadd ta' matul is-sena. Dak il-ġest sabiħ ta' Ġesu u jidħol ħdej dik il-mara fis-sodda bid-deni. Resaq lejha, qabada min ida u qajjimha. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U telassem u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis nitolbu llum il-grazzja li narfu s-sejħa tagħna u li nkunu melħ tal-art u dawl tad-dinja. Nitolbuk mulej għal-morda kollha tagħna. Mod speċjali dawk mill-quta bil-COVID-19 biex inti tersaq lejhom u permezz ta' tant frontliners tqajjimhom mis-sodda tal-mart. Għamel mulej li l-poplu li inti ksibt għalik bl-imġiba tiegħu jagħti dejjem u f'kull imkien xhieda tajba tal-verità tal-Evanġelju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħen għal dawk kutna li bl-inġiba tagħhom qed iqiegħdu f'dawl ħażin l-Evanġelju tiegħek biex jindmu u jbidlu ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-mistrieħ ta' dejjem lil ħutna l-mejtin li tul ħajjithom fid-dinja
ħadnu l-erf li jiġi mill-fidi fi Kristu imsallab. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares mit-taħsir kollu tad-dinja tal-lum, is-soċjetà li fiha qegħdin ngħixu biex ma titlifx qatt id-dera tagħha ta' soċjetà nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tatina spiritu ta' talb. U dan it-talb tagħna ilqgħu fil-ħniena kbira tiegħek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna int tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbieħa tiegħek u għedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli b'mod speċjali San Bartilmew u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kull tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubitna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla int ridna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-Ħadd minn din il-Knisja f'Ħal Tarxien ta' min ngħidu li l-ewwel ġebla ta' din il-Knisja tqiegħdet fl-1764 wara li Dunbert Manġon, saċerdot minn Ħal Tarxien, kien ħalla fit-testament li wara mewtu għandha tinbena knisja ġdida filjali f'dan ir-raħal u kellha tkun imsemmija għal San Bartilmew, il-qaddies li tiegħu Dunbert kien iġib ismu u l-Madonna taħt it-titlu tal-Parir it-Tajjeb tal-Bon Kunsill. Dunbert jinsab mitfun f'din il-Knisja. Qabel insemmu din ix-xandira nfakrukom li d-dispensa tal-obbligu tal-Quddiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-Quddiesa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-Tajjeb.